Simon Busuttil, skap tal-oppożizzjoni, tilef kawż ta' libel kontra il-Partit Laburista. Busuttil kien ħassu imma l-affamat b'xandira politika li ixxandret fuq TVM f'Mejju tal-2014 dwar €1,500,000 li ngħatat f'direct orders kumpanija li kien involut fiha. Il-qorti ikkonfermat li Simon Busuttil kien jagħmel parti mill-kumpanija Europa Research and Consultancy Limited u li din ħadet €1,500,000 f'kuntratti u direct orders fosthom konsulenzi dwar irtietet tal-ħnieżer, ftuħ ta' wine bars u trobbija tal-fniek. Fil-qorti ingħad li l-kumpanija għandha topera sal-lum bl-istess azzjonisti, inkluż Simon Busuttil li għandu kważi 17% tal-isma. Fil-qorti il-Partit Laburista preżenta provi li juru li bejn l-1998 u l-2013 kumpaniji li kien involut fihom Simon Busuttil ħadu aktar minn €1,000,000 f'konsulenzi. Dan meta kien iddikjara li kien daħħal inqas mill-minimum wage fis-sena. Fil-qorti rriżultaw wkoll li l-kumpaniji li magħhom kellu involviment ingħataw xogħol bi ftit aktar minn €3,000,000. Il-qorti ippreseduta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale qalet li l-fatti kif esposti fix-xandira li dwarha il-menta Busuttil jirriżultaw sostanzjalment veri u aktar fid-dawl tal-fatt li Busuttil huwa persuna politika li hija soġġetta għal livell ta' kritika għolja. Qalet li l-kummenti li saru għandhom jitqiesu bħala aċċettabbli f'soċjetà demokratika u innotat li l-kommenti kienu msejsa fuq il-fatt li Busuttil iddikjara li kien daħħal inqas mill-minimum wage fis-sena. B'reazzjoni għad-deċiżjoni tal-qorti, il-Partit Laburista innota li Simon Busuttil għamel kważi 5 snin jiġħad u jikdeb dwar fatt li llum anke il-qorti ikkonfermat li huwa minnu. Għalli Busuttil gideb dwar kwistjonijiet oħra u li dwarhom irid iġorr ir-responsabbiltà meta tkun ikkonfermata il-verità.